Jubilate Deo, ikan tajn. Biex u punt minnu, tkunu l-koll tistaw issegwom minn fuq il-ħotba tal-kant. Din is-sena, ir-riflessjonijiet se nabduhom minn kitbiet ta' wħud minn missieriet il-Knisja. Thank you.
din l-atmosfera tal-lejla. Skurti minna ċertu emozjonijiet. Ma jista jkun illi l-ambjent li għandna bħalissa tant jimlina illi b'xi mod jaqtana mir-realtà tal-ħajja. Allora importanti u attenti illi l-festi tal-Milied li nċelebraw ma jkunux l-obbju fis-sens li aljenawna mill-ħajja ta' kuljum anke mid-diffikultajiet tagħha. Imma l-festi tal-Milied u din il-ġrajja tal-lejla għalkemm timlina bil-ferq tajjeb illi tgħinu nirriflettu fuq il-ħajja tagħna. Il-Milied it-tajjeb. Il-Milied kokol. So, bil-wifa, tal-tajjeb.